Kif għana ħbib, nispera li tinsabu tajbin il-video tal-ġurnata tal-lum. U l-lum ħan nitkellmu fuq xaġa kompletament differenti minn nitkellmu s-soltu għax ħan nitkellmu appuntu fuq il-futbol Ingliż. Manx. Cosi non va. Il-bieraħ bħalma nagħmel is-soltu meta nkun free u nkun naf li ser jilabu huma intfajt nara l-logħba Manchester United kontra Crystal Palace u l-logħba li rajt ma tantx ħadd pjaċir dak li rajt fejn dħlu l-Manchester United wirja diżastruża mit-tim ta' Ole Gunnar Solskjaer. U li turik illi fil-fat Cosi non va, nispera li memx, u dej mus snejda l-maġġoranza, snejda dawk l-ottimisti, nispera li memx parti tal-United ottimist li qed jaħseb li jistaw jiġu mal-ewwel erba' bit-tim li għandhom għaliex the road is still long, U biex titlef kontra tim immexxi minn coach illi fil-passat u li jien nista' ngħidilkom iżjed qal li plejer li b'rispett kollu lejn kulħadd huwa tajjeb biss biex jilgħab fin-National Amateur League ta' Malta li qabel kienet it-tieni u t-tielet diviżjoni. U dan il-plejer jara aħjar minn Roberto Carlos. Turik l-istat tal-biki illi sfortunatament il-United jinsabu fih. Premessa żgħira. Il-penalty għandi dubju kienx il-penalty li mbagħad minnu ġiet tnejbu wieħed ta' zaħa. Għandi dubji kbar kienx. VAR u mhux VAR. Close parenthesis. Imma il-qassa tal-Piżelli u tal-rikotta li beda jagħmel Lindelof ikomplu jikkonfermaw dak li waqt minn ħafna punti li markajt ma' ħafna parti tal-United li għandhom bżonn difensur ċentrali għal Maguire. Over and above il-fatt li għandhom bżonn difensur lemini riserva ta' Wan-Bissaka għaliex fl-opinjoni tiegħi Fosu Mensah mhuwiex ta' Manchester United. Kif ukoll fuq il-lemin avvanzat għandhom bżonn plejer ieħor. Okay, qegħdin jippruvaw iġibu l-Sancho, imma ġustament il-Borussia Dortmund qed titlob il-Belli Liri, qed titlob xi 120 miljun. Kien hemm xi supporters tal-United illi qaluli wkoll għandna bżonn wieħed in-naħa l-oħra għal flok show. Imma fl-opinjoni tiegħi Brandon Williams sissa naraħ jaqdihom. Ma okay, that's debatable, imma naħseb it-tliet reparti għandhom bżonn isaħħu huma difensur ċentrali, difensur fuq il-lemin u winger fuq il-lemin. Għaliex Daniel James fajnejja naħseb u iżjed plejer tax-xelluk mill plejer tal-lemin. Imma insomma, over and above that. Nifhem li r-rabja tagħkom qiegħda diretta ħbib tiegħi supporters tal-United fuq Ed Woodward u s-sidin Glazers u fl-opinjoni tiegħi naħseb li għandkom raġun, skużawni, li tajdu hekk. Jiġifieri daw kuntenti li jidħlu Champions League biss, ma jippruvawx jagħmlu dik il-qabża bħalma għamlu Chelsea dis-sena, bħalma għamlu Tottenham dis-sena, bħalma pruvaw jagħmlu l-Arsenal bl-akkwista Willian, ħalli forsi jekk mhux jiddefendu l-post mal-ewwel erba' jippruvaw jirbħu tazza. Jippruvaw jiġu qrib tal-Liverpool u s-City u ikolli ngħid issa Chelsea wkoll. Għandkom raġun tgergru, issa biħa mhux di li dalgħodu rajt artiklu ta' Eddie Branca għax il-Ed Woodward jiena nsejjaħlu Eddie Branca u li meta nipparaguna bniedem ma' l-ex dirigent tal-Inter Marco Branca li fi żmien kien xabu jagħmlilna qassata tu jġibilna frejjeġ dak mhu s-sinjal tajjeb
u kif rajt kompletament bullshit għax vera li l-pandemija għamlet l-effetti tagħha bħal f'kull imkien. Imma come on, klabb ta' bħal Manchester United jiġġenera dawk il-flus. Skużawni. U mhux kapaċi jġib plejer ta' 100 miljun bħal Sancho għax il-United flus għandhom. Ejja nkunu onesti, il-United flus għandhom. Imma is-sidin ma jridux jonfqu, jridu jżommu idejhom. Tgħidu li inti mhux aħjar tara Zang x'inhu jagħmel tal-Inter, imissa fuq l-Inter nitkellmu fil-mument opportun. Illum nixtieq nitkellem fuq il-United jiena. Ma tistax tiġġieled mal-Liverpool u mas-City u maċ-Chelsea meta m'għandekx backup sura għax jien iktar nemmen li l-problema tal-United fuq wara hija l-backup, il-bieraħ kienu qishom il-port il-kbir. Hemm minnhom il-plejers tal-Crystal Palace speċjalment Zaha beda ddejq isu trejn minn fuq Lindelof speċjalment. Ma tistax tikkompeti b'din is-skwadra. Kważi anki wkoll xi nitkellem ħafna supporters tal-United reġgħu semmew il-Smalling, kważi iva nerġa' nipprova nilgħab il-Smalling ma' Maguire. Ma lek evada l-inqas Smalling ma narax defensur ħażinina u s-sena l-oħra ma' Roma għalkemm fuq futbol kompletament different kien tajjeb. Insomma, jiddispjaċini menks li qed narakom f'din is-sitwazzjoni għaliex jiena nemmen li klabb bħal Manchester United għandu jkun hemm fuq jiġġieled għall-kampjonat mal-Liverpool u mas-City u anke nazzar ngħid is-sena ma' Chelsea. Imma that's not the way to go. Non va. Nuri solidarjetà magħkom u naqbel magħkom 100% illi il-problema mhijiex Solskjaer illi da miskin qiegħed ideh marbuta, imma hija Woodward, imma hija Glazers u jiena wkoll nestendi idejja għal moviment Glazers Out illi hemm fost il-parti tal-United għaliex fil-fema tiegħi naħseb illi iva. Tridu tkomplu tinsistu biex daw ibijaw. Għaliex I don't think they're doing their job rightly. Il-United għandhom flus imma is-sidien għal xi raġuni jridu jżommu lilin mill-financial fair play. Imma l-financial fair play ormai fil-fema tiegħi hija farsa li forsi xi darba insibu ftit ċans u nitkellmu fuqha. Inkitbu fuq l-istazzjon tagħna ta' YouTube għal iżjed video logs ta' dan it-tip minn hawn ftit ieħor se jerġgħu jibdew jilagħbu b'mod regolari l-logħbiet tal-kampjonat tal-Inter għaldaqstant se jkun hemm ħafna video logs relatati mal-logħbiet tal-Inter għaliex wara kollox tim ninżomm miegħu jien kif ukoll fuq il-Formula 1 bħas-soltu, race reviews, qualifying reviews, klik għalkemm jista' jkun li videos bħal tal-lum isiru meta nħoss li jkun hemm bżonn għaliex jiena wkoll dilettant tal-futbol Ingliż għaldaqstant ma nibdeqx nitkellmu fuq il-Premier League. Anyway, klik għal dan it-tip ta' kontenut fuq dal-stazzjon ta' YouTube, kontenut ġurnalistiku bħas-soltu, Facebook, il-paġna tagħna ta' Antonello Sports Blog, klik hemmhekk ukoll, Twitch għal meta jkollna ċans għal ftit live gaming sessions, klik, kif ukoll il-lajkjaw il-paġni tal-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing għal dawk li huma l-aqwa fejn tidħol Formula 1 virtuali, il-kampjonat dal-waqt jibda appuntu l-ġimgħa d-dieħla kif ukoll ejabid.com għal min irid jilgħab l-aqwa kwoti b'mod responsabbli. Klik fuq il-paġni tal-kollaboraturi tagħna kif lestu minn dan kollu, komplu gawdu l-ħadd u għamlu li xjaten tridu qabel ma ninsa. Good luck kbira lit-tim tal-Hibs li llum ser jibda il-kampjonat Bjovi Premier logħba jibsa maslima. Jista' jkun li forsi ngħid xi ħaġa wkoll wara l-logħba ma fuq dak nitkellmu żejt il-qudiem. Anyway, il-ħadd itejb il kulħadd.